L-ikbar problema hi li hemm żgħażagħ li qed jitilqu mill-iskola mingħajr il-ħiliet meħtieġa. Dan kliem il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol Evarist Bartolo fl-Emkas ta' Raħal Ġdid waqt żjara lir revision classes għall-eżamijiet tas-sekk li issa waslu nofs triq. Korsijiet ta' reviżjoni għall-istudenti biex itellgħu il-marka fil-Malti, Ingliż, Matematika u Fiżika. Għal dawn il-lezzjonijiet applikaw 1337 student buħud għal iktar minn suġġett wieħed, għal total ta' 2348 applikazzjoni. Il-Ministru Bartolo qal però li l-attendenza hija ta' madwar 68% u għandha ssir analiżi biex tkun identifikata r-raġuni għaliex l-attendenza mhijiex iktar għolja. Żied jgħid li din hija waħda mill-iskemi fil-Youth Guarantee bilan li iżjed żgħażagħ ikunu meħeġġa jibqgħu jew jidħlu lura għat-taħriġ u l-istudju. Kollox se nkunu qed nilħqu madwar 2000 ġuvni u tfajla nittamaw li wara dan il-xogħol li qed isir ikonna aktar żgħażagħ li f'Settembru li ġej, f'Ottubru li ġej ikomplu fid-dinja tal-istudju tagħhom. Fost dawn l-inizjattivi nsibu l-klassijiet ta' reviżjoni, l-iskema tal-garanzija għaż-żgħażagħ biex jidħlu lura għal taħriġ u studju u l-programm ta' tagħlim alternattiv. B'dan tal-aħħar ikun immirat biex studenti li ma applikaw għall-ebda sekk jingħataw taħriġ fosthom tal-itteriżmu diġitali u jkunu mħeġġa jidħlu għal korsijiet bħal fl-Emcast jew l-ITS. Il-Ministru Bartolo innota li jeħtieġ titkompla l-ħidma biex iż-żgħażagħ ma jaqtgħux qalbhom u jkunu motivati biex ikomplu jistudjaw u jitħarġu. Nixtiequ li naħdmu fuqhom feta iżgħar biex kemm jista' jkun ma jkollniex żgħażagħ mhux biss li ma jirnexxux imma għar minn hekk jaqtaw qalbhom li se jirnexxu li taqta' qalbek fl-età ta' 13, 14, 15-il sena hija kera. Parti importanti mis-suċċess fl-edukazzjoni hu li ma nħallux it-tfal tagħna ma nġibuhomx f'kundizzjoni li jaqtaw qalbhom biex ikunu jistgħu jirnexxu.